Nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ u nawguralkom ukoll is-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sena tat-tajba minna ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ħanlaqgħakom ma' atleta li għandu 12 sena biss, Liam Daly, atleta ta' triathlon. F'Novembru li għadda Liam impressjona lil ħafna meta rnexxielu jaqsam il-fliegu bl-hawn miċ-ċirkewwa għall-imġarexxini. Dan kollu biex qajjem iktar kuxjenza dwar il-plastik kemm qiegħed jagħmel ħsara lill-libħra tagħna. Għalkemm għandu 12 sena biss Liam din mhijiex l-ewwel sfida ta' dan it-tip. Fil-fatt meta kellu 8 snin biss ukoll qasam il-fliegu darba minn Kemunet għal Għawdex. Nisimgħu d-dettalji kollha meta ħniltaqgħu ma' Liam minn hawn ftit ieħor għax prime time jibdissa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-5 ta' Jannar tiġa għaddew 5 tiem minn din is-sena il-ġdida. Il-lejla ħanlaqakom ma' atleta li meta s-sena li għaddit rajt x'għamel li vera impressjonani u ma stajtx ma nistidnu hawnhekk biex jaqsam l-istorja tiegħu magħkom. Nilqa' miegħi lil Liam Daly. Hello Liam, kif inti? Is-sena tat-tajba, tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur f'posti biex nżomma tradizzjoni għax kull min jiġi hawnhekk ikolli bżonn nirreġistrah, ikolli bżonn id-dettalji. U lilek ħamel l-istess. Isem ikun jom? Liam Daly. Liam Daly. Kun jomok mhux komuni Malta? Le? Milli ma pajjiż ġej? Mill-Irlanda. Irlanda? Għandek in-nannu? Ija. Irlandiż? Ija. Data ta' twelid Liam x'inhi tiegħek? L-4 ta' Deċembru 2010. 4 ta' Deċembru 2010, happy belated birthday. Thank you. Xaru ġurnatilu kellek il-birthday. Fejn inti mwieled? Rabat Għawdex. Rabat Għawdex, residenti, Rabat u professjoni student. Liam inti tattendi l-Iskola Nazzjonali tal-Isport. U l-isport tiegħek huwa? Triathlon. It-triathlon. Jien lilkom l-atleti ta' triathlon vera nammirakom. Għax intom ovvjament tridu tagħmlu effort mhux f'disciplina waħda biss, però tlieta. Il-ġurnata tiegħek, l-iskola, l-ġimgħa tiegħek, kif tkun imqasma? Aħna kuljum ikollna 8 lessons. Monday, Wednesday, Friday ikollna 3 lessons minnhom between the breaks. Ikollna triple main sport. U Tuesday u Thursday nkunu ma tal-klassi. U Tuesday nagħmlu fitness u Thursday nagħmlu fundamentals. U l-pija lessons normali. Liam, Novembru li għadda, inti impressjonajt lil kulħadd meta irnexxilek twettaq sfida. Minn fejn bdejta l-awma tiegħek? Minn ċirkewa. U wasalt? Ġarixini. Iġbri b'kollox hemmhekk kemm hemm kilometers? 7 kilometers. 7 kilometers. U kemm domt tagħmilha l-awma int? 2 hours, 5 minutes. Wow. U waħdek għamilta l-awma? Le, kont ma' waħda minn tal-klab tagħna u l-coach tiegħi Fabio Spiteri. Għalfejn iddeċidejt li tagħmel din l-awma? Max meta kont nkun fuq il-beaches, kont nara xi ftit skart u plastik u ma tantx kienet toġobni. U għalhekk iddeċidejt li nibda nhom. U tagħmel naqra kuxjenza, u vera biex in-nies ovvjament ibidlu naqra l-attitudni tagħhom. Ħanieħdok lura l-ġurnata li għamilt l-isfida, t-temp kif kien dakinhar? L-ewwel darba? Le, ta' November li għadda l-awma l-aħħar waħda li għamilt. Kien naqam qalleb imma u kien hemm ukoll il-kurrenti. U meta tkun se tagħmel sfida bħal dik, il-mumenti ta' qabel ma taqbes fl-ilmek, x'tibda taħseb x'ikun għaddej minn rasek? Nibda ngħid ejja. Wasalt hawnhekk, mija taw, irrid nagħmilha, ejja, irrid nispiċċa, irrid nitla' mġarixxini u nkun ferħan. U tagħmel ovvjament kuraġġ
lilek innifsek. Kif semmejt fl-introduzzjoni li di mhix l-ewwel sfida tiegħek, mhix l-ewwel awma fit-tul tiegħek. L-ewwel awma li għamilt L-ewwel darba kelli 8 snin u għomt bejn kamonet u ħondoq ir-rummin. U dakinhar ma' min kontomt? Ma' wieħed minn tal-klab tagħna u dakinhar kien vera mqalleb ukoll. Il-baħar kien imqalleb dakinhar. U xorta rnexxilek tagħmilha l-isfida. U ovvjament ma qtajtx qalbek u bqajt tippersisti. Liam, għadna kemm semmejna l-fatt li meta tkun qiegħed fuq il-baħar, għax ovvjament qatta ħafna ħin titrejnja, tkun fuq il-beaches tara ħafna plastik, li ovvjament jirrabjak, ma nafx hekk jiġrilek bħali. Però min ara, ħanpoġġilek hekk id-domanda. In-nies tal-ġenerazzjoni tiegħek taħseb li jafu biżżejjed kemm qiegħed jagħmel ħsara l-plastik lill-baħar? Ma naħsibx le, għadhom they're not aware about the problem. U dawk li huma tal-ġenerazzjoni ikbar, u mbagħad li huma daqs tal-età tiegħi forsi u ikbar, jafu kemm qed jagħmel ħsara l-plastik? Għalija naħseb ansijar. Għaliex? Isni għax dejjem nara mill-ġenituri u dawk li jkunu għandhom aktar fleta, dejjem dawk l-aktar li nara jarmu barra u hekk. Jien xi ħaġa vera li tirrabjani li meta nkunu qegħdin nagħmlu l-beach cleanup, eżempju fis-sajf, vera nirrabja meta nibda nara ħafna loqom ta' sigaretti. Impressjonanti kemm tara loqom ta' sigaretti hekk hawn min ipejjeb u jaqbad u jarmi il-filter tas-sigarett mal-art. Jiena għalija dik il-ħaġa vera tirrabjani. Ħanieħdok naqra lura lejn is-sajf li għadda. Sibna filmat tiegħek, qiegħed tirrelaxxa fekruna. Fej kontu hemmhekk? Konna Golden Bay, u kien hemm fekruna net u semmewa net għax dak li saba u kienet maqbuda ġonet u għena imbagħad tawa l-Nature Trust u ħadu ħsieba għal xi sena u f'Novembru tas-sena l-oħra kont hemm mal-Ministru u I released it. Għax fil-fatt waħda mill-problemi tal-plastik fil-baħar hija li l-kreaturi tal-baħar jiġrhom ħsara bħal dil-fekruna net inqabdet fi ġbieki u kellha ħsara fil-fins tagħha u għalhekk kellha mbagħad bżonn tmur għand in-Nature Trust. Liam jien ngħidlek proset tal-inizjattivi tiegħek u tax-xogħol li qiegħed tagħmel ismani qabel ma tħallini. Għax la semmejna lil net ma nistgħux ma nsemmux lil Molly. Il-kelba tiegħek. Kemm għandha żmien Molly? Għadha kemm f'Novembru li għadda mal-qed 6. U Molly bħalek tħobbthom jew le? Le xejn. Le? Xejn. Il-Mami Sandra qalt li l-isports tagħha huwa li toqgħod tiġri bil-biċċiet tal-platti u tqatta l-biċċiet tal-platti. Imqarbe hawn Molly. Ħafna. Immissa Trabbilaqal. Liam, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla u iktar proset u pek disciplinat u determinat sabiex tilħaq il-miri li dejjem hekk tpoġġejja li kien nifsek. Proset u jalla ħafna iktar nies bħal, ħafna iktar nies hemm barra jiddeċidu li jagħmlu bħalek u jqajmu iktar kuxjenza biex nieħdu ħsieb l-ambjent. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla fil-fatt grazzi għall Baroness għallik għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobon Baroness biex dejjem tkun tista' tgawdi t-toma kif ukoll tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek għal toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali biex talaq il-ġurnata jew wara xi training session tajba m'hemm xejn aħjar minn naqra te tajjeb. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata it-tajba. Thank you. Lilkom it-telespettaturi ħeġġiġkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura għandna kollegament mat-tabiba tagħna Dr. Kristin Boħaġar kif ukoll ħanilagħbu kontra 30 sekonda eqgħu hemmhekk. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments.
Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopopomima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopomima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski Ommima. Soup so good, everybody wants some. Total Tool. Jennifer the Mac Beauty Salon huwa post fejn nofru aktar minn servizz wieħed li huwa relatat mal-beauty treatment, kemm facials, cool peels, ukoll nagħmlu eyebrows, lashes, laser hair removal u anke tattoo removal. Hawnhekk l-isbaħ ħaġa naraw in-nies kontenti, kemm jekk tejbu l-ġilda tagħhom bit-trattamenti tagħna kif ukoll jekk saru kapaċi iżjed jagħmlu l-makeup bil-makeup courses li nagħmlu apparti minn hekk għal meta jiġu hawnhekk biex nieħdu ħsiebhom għal dik l-okkażjoni speċjali. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura l-Prime Time illum ħanħabru kompetizzjoni ġdida fl-imkien ma' United Colors of Benetton. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni sempliċi ħafna. Naf li ħafna minnkom tħobbu s-sales u għalhekk kull ma rridu minn għandkom huwa ritratt fejn intom qegħdin iżommu karta, blackboard, insomma qed iżommu xi ħaġa fejn fuqha ħajkolkom miktub I love sales. Dak ir-ritratt li tieħdu mbagħad ibagħtuhulna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi ownbonnici.tv u grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu toħorġu rebbieħa. Fil-fatt hemm ħafna regali differenti li huma għad-dispożizzjoni tagħkom biex jintrebħu grazzi għal United Colors of Benetton. Ovvjament ix-xahar ta' Jannar huwa xahar sinonimu ma' sales u allura aħna ħriġna b'din l-inizjattiva li rridu naraw naqra minn għandkom kemm intom appassjonati ta' sales b'dawn ir-ritratti li ħatibatulna. Qed nistenna ir-ritratti tagħkom. Issa wasal il-ħin biex nagħmlu kollegament mat-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristen Buħaġar. Merħba, jiena Kristen Buħaġar, tabiba u direttriċi fis St. Thomas Hospital. Illum nixtieq inkellimkom dwar kundizzjoni li taffettwa ħafna nisa u hija komuni ħafna, il-PCOS. Din hija kundizzjoni fejn l-ovaries jiżviluppaw ħafna ċesti. Dawn iċ-ċesti ikunu mimlijin bajt jew ova. Biex niftehmu, l-ova hija dik il-bajda li fl-aħħar tingħaqad mal-isperma waqt konċepiment ta' tqala. Pazjenti li jbatu minn PCOS, dawn l-ova ma jkunux jistgħu joħorġu minn ġol ovary. Għalhekk diffiċli biex issir fertilizzazzjoni u allura dawn in-nisa jista' jkollhom diffikultà jinqabdu tqal. Din il-kondizzjoni hija kemm xejn komuni u taffettwa madwar 3-10% tan-nisa kollha ta' età riproduttiva madwar id-dinja kollha. Il-PCOS huwa riżultat ta' żbilanċ ormonali u hija l-akbar kawża ta' infertilità fost in-nisa. L-aktar sintomi komuni huwa li jkollok ċiklu irregolari jew period irregolari. Jista' jieqaflek kompletament il-period jew li jdum ħafna jew li jkun qasir ħafna. Naraw ukoll bħalma jagħti x'jifhem l-isem PCOS, Polycystic Ovary Syndrome, numru kbir ta' ċesti fl-ovaries. Dawn naqbduhom b'ultrasound tal-ovaries. Żbilanċ ormonali jista' jwassal ukoll għal pil żejjed fil-wiċċ u l-ġisem.
kif ukoll għal ponot żejda jew acne. Flimkien ma' dawn il-problemi insibu wkoll li ma' żmien jiżviluppaw problemi oħra iktar kroniċi bħal diabete, kolesterol għoli, mars tal-qalb u problemi tal-fwiet. Mhuwiex magħruf eżatta x'ikkawża dan l-iżbilanċ fl-ormoni u allura jwassal għal PCOS. Iżda nafu b'diversi modi kif tista' tiġi trattata din il-kondizzjoni. L-ewwel sintomi tal-PCOS normalment jibdew mal-ewwel period, imma jistgħu jiżviluppaw anki iktar tard. Nafu li s-sintomi jkunu iktar rar f'dawk in-nisa li jkollhom diġà piż żejjed. Għalhekk bħal ħafna mart kroniku ieħor importanti li d-dijanjosi u trattament jibda minn kmieni kemm jista' jkun. Tista' tibda tindirizza din il-kundizzjoni billi tagħmel xi tibdil fil-ħajja tiegħek, bħal tagħmel eżerċizzju biex tnaqqas il-piż u tiekol dieta bilanċjata. Lil minn hekk jeżistu trattamenti biex jikkontrollaw il-livelli ta' ormoni, kemm l-estrogens li huma ormoni tan-nisa kif ukoll l-androgens li huma ormoni maskili li nsibuhom anke fin-nisa. F'każ fejn il-mara ma tkunx tista' tinqabad tqila anki wara użu ta' mediċini indikati, jeżistu wkoll numru ta' proċeduri kirurġiċi li jistgħu jkomplu jgħinu fil-proċess ta' konċepiment. Fl-aħħar jidher li għalkemm il-PCOS toħloq ħafna sfidi mediċi, huwa ċar li jeżisti numru kbir ta' trattamenti, proċeduri u anki tibdil tal-istil tal-ħajja li jippermettu li l-persuna żżomm saħħitha taħt kontroll u tkompli tgawdi kwalità tal-ħajja tajba. Għallu ġieħ fejn xejn ma jaħdem Solpadin Soluble, formula attiva ta' codeine, paracetamol u kaffeina. Minħabba li tista' tħallathom mal-ilma, l-effett tagħhom huwa darbtejn aktar maġġel minn sempliċi paracetamol. Solpadin huwa mediċina indikata trattament ta' uġieħ akutu moderat li ma jonqosx blużu ta' mediċini oħra bħal ibuprofen jew paracetamol. Codeine jista' jikkawża dipendenza. Uża l-3 biss, dejjem aqra l-fuljet li ssib fil-kaxxa. Il-jackpot ta' kontra 30 sekond għandu valur ta' 175 euro. Jekk kemm il-darba jaslu 5 risposti tajbin. Qabel ma jiskadi l-ħin, dak il-valur jintrebaħ. Jekk le, ser jintira ta' telefonata li jmiss. Dak il-valur jinbidel la darba jintażel is-set ta' domandi. Hemm valuri pożittivi u negattivi li jistgħu jżidu jew kellha jnaqsu l-valur tal-jackpot. Is-sera tat-tajba minn hemm? Ġozett. Ġozett, liema set ta' domandi tixtieq mis-set numru 1 sa' set numru 10? Numru 5. Is-set numru 5. Ġozett, ċerta li trid il-5? Iva, ċerta. Bis-set numru 5 ħammorru 10 euro lura ħaninżlu għal 165. Ġozett, titħarbaċ, iqpa konċentrata, xorta għandek iċ-ċans li terbaħ il-flus cash, it-30 sekonda tiegħek ser jitilqu issa, ara tlaqna. 3, 2, 1. Iddividi 54 b'6. 12. Ħażina. Il-plejer Malti Karmel Buzuttil, il-Bużu kien jilab ma' Slima Wanderers, veru jew falsa? Fals. Ħażina. Kemm il-stilla hemm fuq il-bandiera tal-Awstralja? 14. Ħażina. X'ismu l-film musical li minnu huwa bbażat fuq il-kanzunetti tal-grupp Svediż ABBA? Xej? Mamma mia, n-notara tgħidilna li waslet però mhux fil-ħin. Tara anke li għandha wiċċ ankwetat. Għandha wiċċ ankwetat għax ma waslux il-5 risposti tajbin. Dak ifisser li l-jackpot jiqpa' hawnhekk u jintiret għal għada. Għada ħankomplu nilagħbu kontra 30 sekonda. Jekk trid tirreġistra il-parteċipazzjoni tiegħek trid tibgħat SMS fuq in-numru 50612100. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovduli l-ħwejjeġ il-lejla u ħaniltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant nixtieqilkom il-lejl tajjeb, nixtieqilkom is-saħħa u bħal dejjem grazzi tal-li kontu miegħi. Sa dan it-tant saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadine Soluble. We are Cosmopolitan Developments.
Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.